l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-kap nazzjonalista Bernard Gregg stqar li ma jinkwetax meta jitla fil-gvern wara l-Partit Laburista u dikjara dan waqt li kienet jiġi intervistat fuq in-net minn preżentatur tal-istazzjon il-ħadd filgħodu fejn kompla jattanka lill-gvern u jkun nostalġiku dwar il-passat tal-Partit Nazzjonalista. Waqt din l-intervista spikka l-isteriżmu ta' Gregg għall-poter. Meta jisaqsuni, ma tinkwetax li jekk titla fil-gvern mussir nexxilek tmexxi minħabba illi ħassib ħafna ħsara li ma ninkwetawx. Fl-istess intervista Bernard Gregg għażel li jipprova jagħti l-mertu ta' dak li qiegħed jagħmel il-Gvern Laburista illum għal meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern. Gvern Nazzjonalista li dejjem żera s-siġar, is-siġar tal-investiment, u Gvern Laburista li dejjem qata dak li investejna aħna imma ma jxetter xejn ġdid. Din ma kienx l-uniku dikjarazzjoni nostalġika lejn il-passat tal-Partit Nazzjonalista kif indirizza lill-Gvern u qallu hekk. Issa ma tkomx taqtaw il-frott minn dak li aħna bnejna meta konna fil-Gvern. Fl-istess ġimma fejn ħareġ li r-rata tal-inflazzjoni komplet tonqos partikolarment naqqissew ta' aktar minn perċentwal fejn jidħol l-ikel, fl-istess xahar li bdiet taħdem l-inizjattiva ta' stabilta, Bernard Gregg kien fexxi attakka lill-Gvern. L-istess għamel dwar il-pensjonijiet. Roadmap ta' kif se jsaħħu l-pensjonijiet ma kellhomx. Dan qalu anke jekk sena wara l-oħra, il-pensjonanti ħadu żieda wara li jagħmlu mal-25 sena bil-pensjoni friżata. Intant fl-istess jum li l-medja rrapportat ukoll kif bl-insistenza ta' Malta inkisbu paragrafi fil-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew favur in-newtralità u r-rispett tal-Kostituzzjoni tagħna, il-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg kompra jqarraq fuq il-Prim Ministru Roberta Bela u dak li seħħ fi Brussell. Dan kien innotat ukoll mill-Partit Laburista li stqar kif Gregg għawweġ il-fatti dwar il-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew waqt l-intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonalista li missu qal il-kap tal-Oppożizzjoni u li mar Brussell jindies u jipprova jieħu ritratti ma' min uffukat biex jipromovi l-gwerra u ma l-istinx imqar kelma waħda fuq il-pożizzjoni ta' Malta neutrali jew favur il-paċi, kompla jgħid il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista se jinnota fi stqarrija li Bernard Gregg għandu lanqas ukoll ma ħareġ kontra l-pożizzjoni tal-kandidati għall-MP tal-Partit Nazzjonalista li lesti jibatu lill-uliedna f'Armata Ewropea. B'kontrast il-Prim Ministru mar Brussell biex fil-Kunsill Ewropew innegozja favur pajjiżna u għamel dan b'suċċess, temm jgħid il-Partit Laburista.